Dis-sena tal-lum tal-programm Familja One mi jirrivella sal-ħin tas-6:15 ninsabu niċċelebraw ukoll il-22 anniversarju nistgħu ngħidu dan l-istazzjon twieled propju fl-1981 u llum għandu 22 sena. Grazzi għal dawk kollha taw kontribut matul is-snin u ċertament grazzi għalikom is-semmija li dejjem ukoll issostnu il-dan l-istazzjon. Beda bl-ewwel programmi tiegħu fuq One Radio lejn Diċembru tas-sena 1993 bi programmi ta' mużika matul il-lejl. Ray Vella kompla mal-istazzjon billi aktar tard beda jippreżenta programmi nhar ta' Ħadd wara nofsinhar u filgħaxija. Ray Vella kien preżentatur regolari fuq One Radio u kien l-aktar jispeċjalizza f'kalendarji ta' storja u mużika. Ray kien jiġbor informazzjoni dwar avvenimenti storiċi u mużikali u kien jippreżenthom lis-semmija fil-programmi tiegħu. Ray kien ukoll iżomm mill-ħna ta' preżentaturi sħabu li llum m'għadhomx magħna u kien isemmhom lis-semmija f'xi anniversarji partikolari. Ir-rispett u l-ammirazzjoni li kellhom is-semmija ta' One Radio lejn dan il-preżentatur kienu diversi telefonati, SMS u emails li kien jirċievi waqt il-programmi tiegħu. Malli tħabbret il-mewt ta' Ray Vella kienu bosta preżentaturi u kollegi tiegħu li jurew is-soba tagħhom permezz ta' Facebook u anke waslu l-kondoljanzi lill-familja tiegħu. Sa ftit tal-ġimgħat ilu kien għadu jippreżenta diversi programmi fuq One kemm waħdu kif ukoll dan l-aħħar mal-kollegi Joe Demicoli u Rodri Kazzoppardi fost l-oħrajn. Meta beda jiddeterjora kien jagħmel programmi ma' Joe Demicoli mill-Rush Hour. U xorta kien jiġi dik it-bissima fuq fommu, u xorta kien jiġi bis-solitu attenzjoni ta' kanzonetti u attent diski li daqqu ma daqqhomx ħadd ieħor biex ma jkunx repetittiv. Matul dawn l-aħħar xhur Ray Vella sofra minn marda kifra li sfortunatament ħaditlu ħajtu. Naħseb ma tantx hemm xi żid dwar Ray, kif għadlek bniedem ta' zokkor u ħajkun immissjat ħafna ġie. L-aħbar tal-mewt ħabbret illum it-tlieta wara nofsinhar fl-omor ta' 53 sena. L-aħħar tislima lil Ray Vella ser tingħata l-ħamis 30 ta' Jannar fis-2:09 ta' wara nofsinhar fil-Bażilika ta' Sant'Elena ta' Birkirkara. Ray Vella, grazzi tas-servizz li tajt lill-istazzjon One u żgur li l-vuċi tiegħek ser tibqa' f'qalb is-semmija tagħna kollha. Sajtu wkoll tieħdu sem u tieħdu ċans li tirbħu wkoll xi ħaġa mir-rigali li kellna likom. Minn ħadej saħħal kulħadd, grazzi tal-attenzjoni jekk kallerit nitaqgħu għada. Nipprovaw dejjem nagħmlu xi ħaġa tal-ġid mhux biss għalikom iżda wkoll għal dawk ta' madwarkom. Ċaw.